Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra 4 każi pożittivi ta' COVID-19 fil-waqt li fiequ 5 persuni oħra biex bekk il-każi attivi niżlu għal 67. Għal ġurnata oħra ma kienu rreġistrati ebda mwiet bil-fatalitajiet jibqgħu 419. Sal-erba kienu nataw 570,513 doża tal-vaċċina kontra l-COVID-19 b'aktar minn 246,000 persuna huma mlaqma biż-żewġ dożi. Mill-bidu ta' din il-pandemija f'Marzu tal-2020 kienu reġistrati 30,577 każ ta' dan il-virus, dan fil-waqt li fiequ 30,091 persuna. Intant il-ħamis filgħodu d-Deputat Prim Ministru Chris Fern stqar li bħalissa s-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna hi waħda feliċi u taħt kontroll. Meta kien qed jagħmel preżentazzjoni dwar il-qasam tas-saħħa mentali, Chris Fern qal li bħalissa m'hemm ebda pazjent fl-ITU li hu pożittiv għal coronavirus. Fl-istess waqt u insista l-kawtela għaliex il-pandemija għadha fostna. Fern qal ukoll li l-ġimgħa mistenni jitħabbar il-proċess ta' rilax ta' miżuri sabiex minn Lulju l qudiem f'pajjiżna ikunu jistgħu jerġgħu jibdew jittellaw attivitajiet kulturali, artistiċi u mużikali b'mod limitat. Nies fl-industrija ilhom xhur sħaħ jitolbu għal pjanċar min-naħa tal-Gvern u sa din il-ġimgħa stess il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo baqa' jirreżisti milli jagħti data ta' meta se jkomplu jinfetħu aktar attivitajiet għan-nies.